Waqt business breakfast organizzat mill-Ambaxxata Irlandiża f'Malta, il-Ministru għall-Affarijiet Barranin u Ewropej Chris Fearn appella għall-impenn aktar b'saħħtu fil-Mediterran, filwaqt li saħaq li s-sigurtà u l-istabbiltà fir-reġjun għandhom impatt dirett fuq l-Unjoni Ewropea. Fl-attività li laqgħet flimkien lill-kapijiet tal-missjonijiet tal-Istati Membri tal-Unjoni Ewropea għal diskussjoni dwar l-isfidi ewlenin, il-Ministru Fearn spjega li l-iżviluppi reġjonali fil-Libja għandhom konsegwenzi diretti għall-kontinent u għalhekk jeħtieġ li jkun hemm appoġġ lill-istabilità u s-sigurtà. Brabta mal-Ukrajna l-Ministru tenna l-appoġġ ta' Malta għas-sovranità u l-integrità territorjali tal-pajjiż, filwaqt li saq li kwalinkwe paċi ġusta u dejjema għandha tkun ibbażata fuq il-liġi internazzjonali u tenna wkoll l-appoġġ ta' pajjiżna għal proċess ta' tkabbir tal-Unjoni Ewropea sakemm il-pajjiżi jkomplu jilħu l-istandards meħtieġa fir-rigward tas-saltna tad-dritt, il-governanza demokratika u l-valuri fundamentali. Id-diskussjoni trattat ukoll is-sitwazzjoni fl-Lvant Nofsani fejn il-Ministru Fearn tenna li Malta tappella għas-soluzzjoni, paċi u sigurtà. Fearn tkellem ukoll dwar il-kompetittività tal-Ewropa u l-iżvilupp tal-intelligenza artifiċjali fejn saq li l-Ewropa għandha ssaħħaħ ukoll il-kapaċità tagħha li tiżviluppa regoli differenti li jħallu t-teknoloġija iċċentrata fuq il-bniedem.